Il-ġimma se jkun qed jinfetaħ uffiċjalment l-istaġun tal-insib u miegħu dak tar-riċerka kif fl-aħħar sigħat il-Gvern ippubblika l-liġijiet neċessarji biex dan iseħħ. Dan tħabbar mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri li hu responsabbli mill-qasam permezz ta' kitba fuq Facebook fejn fiha qasam dak li ppubblika l-Gvern f'dan ir-rigward. B'hekk wara l-konsiderazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat Ornis, il-Gvern stipula li mill-20 ta' Ottubru sal-20 ta' Diċembru se ssir riċerka fuq 7 speċi tal-asafar tal-għana. Kull min jipparteċipa u obbligat ħarra plura fis-selvaġġ kull asfur li jaqbad immedjatament wara li jkun iċċekkja jekk għandux ċurkeċ xjentifiku. Dak li jkun għandu jirrapporta b'mod immedjat permezz ta' telefonata fuq 8000 2020 jew l-app Game Reporting Empty. F'każ li l-asfur ikollu ċurkeċ xjentifiku dan ukoll għandu jiġi rrapportat fil-formola ta' ċriket. Minn barra hekk, mill-20 ta' Ottubru sal-aħħar tas-sena se jkun miftuħ l-istaġun tal-insib tal-Malvizz. Dan fil-waqt li għal pluvieri se jinfetaħ mill-1 ta' Novembru sal-10 ta' Jannar tas-sena dieħla. Permezz ta' din id-deroga, kull minnu liċenzjat u obbligat jirrapporta bl-istess mod għal dak rigward ir-riċerka fuq l-asafar tal-għana bl-istess mod f'każ li dawn ikollhom iċ-ċurkeċ xjentifiku. Ġew ippubblikati wkoll l-ammonti ta' kwoti nazzjonali għall-insib tal-Malvizz u għall-pluvieri b'5,000 għal tal-ewwel u 700 għal tal-aħħar. Fl-aħħar nett il-Ministru Camilleri ħeġġeġ lil kull min se jipparteċipa f'dawn l-istaġuni biex josserva r-regolamenti kollha filwaqt li tinġabar id-dejta rikjesta minnhom. Huwa awgura wkoll staġun tajjeb għad-dilettanti kollha.